It-tħassib ta' ħafna wara l-aħħar inċidenti fis-settur tal-kostruzzjoni diffiċli jinelef dan l-istadju. Għax biex nibnu l-fiduċja tal-pubbliku, irid ikun hemm impenn min-naħa tal-Gvern ħalli kulħadd ikun jaf x'qed jagħmel. Dikjarazzjoni tal-Perit Andrea Pizzuto, il-Viċi President tal-Kamra tal-Periti, li flimkien mal-Presidenta din l-Art Ħelwa Alex Torpiano kien mistieden tal-programm Magħkom fuq Net Television, ippreżentat minn Roberta Bonello Felice. U spjega li regolamentazzjoni mhijiex adekwata għat-tip ta' kostruzzjoni li qed issir u danu ta' tħassib għal kuntratturi serji daqs kemm għal min jixtri. Qabel ma naslu sem dan l-inkwiet naħseb diffiċli ħanna l-buħ, għax irid ikun hemm biex nerġgħu nibnu l-fiduċja tal-pubbliku fl-industrija, irid ikun hemm effort qawwi minnaħa tal-Gvern biex kull min qed jaħdem din l-industrija jkun jaf x'qed jagħmel. Iż-żewġ kelliem appellaw għall-liċenzjar ta' kull minu involut fil-kostruzzjoni, inklużi dawk li għaddu s-servizzi tad-dawl u l-ilma jew li waħlu l-madum. Dan jista' jsir b'aktar riżorsi u mhux billi wieħed jaqbad u jidħol fis-settur mingħajr l-ebda tħejjija. Minħa tiegħu Alex Torpiano qal li s-sitwazzjoni tal-kostruzzjoni hi perikoluża minn nfisha, aħseb wara kostruzzjoni bl-aġla li hija aktar. Għal daqstant u appella lil kulħadd biex iħares lejn l-indensità tal-kostruzzjoni fl-aħħar sentejn, fil-waqt li wieġeb għall-mistoqsija dwar min fl-opinjoni tiegħu għandu jinżamm responsabbli. Skont il-Liġi Ċivili hemm żewġ atturi responsabbli, il-perit u l-kuntrattur illi flimkien il-liġi tobligom ikunu responsabbli ħan kunu ċari għall-integrità strutturali laqqas għall-affarijiet l-oħra. Sadan it-tant il-mistednin esprimew tħassib mhux biss fl-ammont ta' kostruzzjoni iżda anke fil-kwalità tal-materjal li qed jintuża. Belix Torpiano jispjega li m'għandniex inħarsu biss lejn l-ekonomija iżda wkoll lejn l-kwalità tal-arja li aħna l-Maltin qed ikollna ngħixu fiha. Dwar l-avviż legali li qed jippreżenta l-Gvern, il-mistednin qalu li dan ma jdaħħal xejn ġdid iżda hu biss reviżjoni ta' dak li diġà hemm. Fil-waqt li tennew li żgur ma tistax tirregola industrija sħiħa b'avviż legali wieħed ta' ftit paġni, dan jgħid biss minnu responsabbli għalkemm ma jżidx is-sigurta fuq is-siti ta' kostruzzjoni.